F'din jalli dejjem aktar qed tinbidel b'mod maġġel l-isfida mhijiex biss li noħolqu xogħol imma li noħolqu xogħol ta' kwalità. Għandna bżonn pjan fit-tul biex l-isfidi li jistgħu jżommuna lura jiġu indirizzati. Iddikjara dan is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli li bid-diskors tiegħu fetaħ konferenza ta' nofsinhar bit-tema il-ħaddiema f'Malta pjan fit-tul. Dejjem hemm lok għal diskussjoni serja dwar kif mhux biss noħolqu aktar xogħol, imma kif nipprovaw noħolqu xogħol aħjar, xogħol li jippermetti lill-persuna li tilħaq il-milja tagħha. Il-konferenza saret hekk kif il-Partit Nazzjonalista din is-sena għażel li jiċċelebra jum il-ħaddiem billi jinżel mal-ħaddiema fil-post tax-xogħol tagħhom biex jifhem il-bżonnijiet ta' setturi differenti. Mhux biss il-Partit Nazzjonalista organizza n-numru ta' żjarat b'delegazzjonijiet imexxija mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian D'Elia f'postijiet tax-xogħol differenti. Iżda wkoll il-ferra solidarjetà ħaddiema Partit Nazzjonalista li organizzat attività oħra dejjem relatata max-xogħol. Waqt id-diskors tiegħu is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista qal li pajjiżna għandu bżonn pjan fit-tul għall-bidla li għandna bżonn. Nemmen illi aħna flimkien nistgħu infasslu futur aħjar anki minn dan il-lat. Dan fl-isfont li jagħmel numru ta' mistoqsijiet fuq l-isfidi li affaċċa s-suq. Fosthom kif se tkun indirizzata l-problema tal-kera dejjem ogħla fi żmien meta n-negozji Maltin qed ifittxu li jattiraw ħaddiema barranin, kif se tkun indirizzata l-isfida infrastrutturali u kif se tiġi indirizzata l-problema tat-traffiku.